Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 42 każ ġdid pożittiv ta' COVID-19 bil-każi attivi jerġgħu jinżlu għal 691. Il-varjant Delta jibqa' l-kawża ewlenija tal-maġġoranza tal-każi pożittivi. Fl-aħħar sigħat tħabbar ukoll li fiequ 55 persuna oħra filwaqt li fortunatament ma kienet reġistrata ebda fatalità bin-numru ta' persuni li tilfu ħajjithom kawża ta' dan il-virus jibqa' dak ta' 441. In-numru ta' persuni li qed jingħataw kura fl-Isptar Mater Dei żdied bi-3 għal 37 filwaqt li l-pazjenti rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva baqgħu 2. Fost il-każi attivi bħalissa f'pajjiżna għandna żewġ clusters fid-djar tal-anzjani, cluster ta' 5 anzjani u cluster ieħor ta' 9 anzjani. Dawn l-anzjani għalkemm kienu mlaqma biż-żewġ dożi xorta waħda ħarġu pożittivi għal dan il-virus. Il-pandemija tal-COVID-19 ilha 78 ġimgħa fostna għalkemm issa l-maġġoranza tal-popolazzjoni hija mlaqma.